Fil-Partit Nazzjonalista kien hemm diskussjoni wara d-dikjarazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg li ħareġ favur il-bini ta' torrijiet f'Għawdex anke jekk dan bħalissa mhux permezz bidla li kien daħħal Gvern Laburista 11-il sen ilu. Deputati nazzjonalisti kienu skomdi imma l-linja li tagħhom kienet dik biex jiddefendu dak li qal il-kap li mal-ħusħu ħareġ jgħid li hu favur li jkun hemm il-bini ta' torrijiet f'Għawdex. Kien hemm min għażel li ma jweġibx u der skomdu immens, anke wara li Alex Borg ippruva jiġbor il-fatt li ftit qabel kien għadu kemm qal li hu favur l-iżvilupp ta' torrijiet f'Għawdex. Onorevoli, taqbel mad-dikjarazzjoni li jagħmel Alex Borg dalgħodu? Onorevoli, ma' dikjarazzjoni taqbel ma' dak li jagħmel il-bieraħ jew ftit jimilu fuq ħusħu? Onorevoli, x'taħseb dwar dak li kummenta Alex Borg dalgħodu? Onorevoli, nsellimlek, x'taħseb dwar dak li kummenta Alex Borg miktar kmini dalgħodu fuq il-midja soċjali? Taqbel ma' dak li qal fuq Facebook dalgħodu jew ma' dak li qal fuq il-ħusħu? Deputati oħrajn ippruvaw jmeru l-fatt li Borg l-ewwel iddikjara li hu favur il-bini tat-torrijiet f'Għawdex. Alex Borg jagħmel dikjarazzjoni fejn qal li hu ma jixtieqx jara torrijiet ġewwa Għawdex. Chris Said l-ewwel qalilna li ma rax x'kiteb Alex Borg imma mbagħad ftakar li kellu jiġbed il-linja tal-partit. X'taħseb dwar dak li ddikjara Alex Borg dalgħodu fuq il-midja soċjali? Ma nafx id-dikjara ta' dalgħodu, għadni ma rajtx midja soċjali għax kont ġurnata xogħol u għadni ma nafx id-dikjara. Dwar it-torrijiet f'Għawdex? Dak li ddikjara fuq il-torrijiet f'Għawdex hija dikjarazzjoni ċara li Alex Borg ma jaqbilx mat-torrijiet f'Għawdex. Però huwa mhux hekk qal fuq il-ħusħu. Issa diġà qedlek, diġà weġibtek. Id-dikjarazzjoni ta' Alex Borg favur il-bini ta' torrijiet f'Għawdex kienet ċara ftit tal-jemilu. U taħseb li f'Għawdex għandu jkun hemm postijiet fejn għandu jkun hemm torrijiet? Ma tistax tiġġeneralizza. Għalhekk qed ngħidlek ġieli ma tistax tgħid Għawdex in ġenerali, għandek areas fejn jista' jkun hemm abbażi ta' din is-skyline policy kieku.